Naħseb li ftitu ma dawk l-artisti Maltin li xi darba f'xi fażi tal-karriera artistika tagħhom ma trattawx il-pajsaġġ, ix-xeni marini kif ukoll l-inħawi tipiċi. Dan il-ġeneru ta' arti barra li jaf joġob jaf anqal ukoll interess. Wieħed mill-artisti tagħna, il-pittur Awċi George Scicluna, fil-fażijiet ta' ħajtu ittratta wkoll kemm il-darba il-pajsaġġ. Dal-aħħar lil-George qed narawh jerġa' jmur lura għal dan it-trattament għal dan il-ġeneru ta' arti. Fil-fatt, tul din il-ġimgħa tal-istaġun festiv, fil-banka tal-ġurati qed naraw wirja ta' arti din it-tema. Charms of Gozo huwa s-suġġett li George Scicluna qed jagħti lill-kwadri tiegħu li huma imnebħin minn inħawi marini, mill-inħawi pajsaġġistiċi kif ukoll minn inħawi urbani tipiċi tal-gżira ta' Għawdex. Din il-wirja hija organizzata mill-Fondazzjoni Belt Victoria ta' Għawdex b'ant ġbir ta' fondi għat-twettieq ta' programmi soċjo-kulturali. Ta' min jgħaddi kelma ta' ammirazzjoni u inkoraġġiment lid-dirigenti u l-imsaħbin ta' din il-fondazzjoni għal attivitajiet siwja tagħhom. Charms of Gozo hija wirja li turi bidla fil-burdata u fit-tematika miż-żewġ wirjiet ta' pittura preċedenti li kien organizza George Scicluna. Iżda jkolli ngħid li fija wkoll ħiel ta' kontinwazzjoni fil-proċess analitiku li bih dan il-pittur dejjem jidher janalizza il-forom ġeometriċi, id-disinn, il-kompożizzjoni, ir-ritmi, id-dawl u l-effetti tiegħu. Din id-darba, bħalma ġi li rajna fis-sem tiegħu f'wirjiet kollettivi, George Scicluna qed jiġbed il-lema tiegħu minn inħawi ordinarji u umli li nsibu fil-gżejjer tagħna. Il-pittur jidher jos dawn l-inħawi intimi u familjari b'dik laxqa nostalġika u romantika. Ix-xogħlijiet tiegħu huma wkoll stedina lill-ispettatur biex jaqsam din laxqa miegħu. Is-skiet, is-slim, it-tranquillità, is-sens ta' ħass tad-dawl li joħroġ mis-sema miftuq jew li jispara minn wara xi kantuniera. Il-kuntrasti kollha li hemm. Fuq kollox, il-poezija ta' dawn l-inħawi li m'għandha l-ebda pretensjoni għajr li huma postijiet tagħna. F'dawn it-toroq dojoq għex il-poplu tagħna, quddiem dawn in-niċċeġ tal-kantunieri missirjietna l-istnu xi talba huma ħerġina x-xogħol u għall-qadijiet u huma oriġejn lura għall-kent tad-dar. George Scicluna janalizza l-forom, it-textures, il-forzi statiċi u dinamiċi u jorkestrohom f'kompożizzjoni pjaċevoli maħnuma b'mod liberu, b'freskezza u spontanjetà. Il-veraturi ħfief iħallu d-dawl jippenetra mill-bjuda tat-tila biex joħloq ċertu font atmosferiku u jagħti sens ta' arja mistika. Kontrast, il-pont fokali ta' kull kompożizzjoni huwa impastat, jiġifieri maħdum b'żebgħa ħoxna. Dan joħloq varjazzjonijiet kromatiċi, kolpi u textures kontrastanti, għalkemm kultant ukoll forsi enfasizzati żejjed. F'xinħawi, miż-żebgħa rqiqa jidher il-ħazz tad-disinn biex juriex direzzjoni u x'għamla kienet qed tieħu l-kompożizzjoni fl-iżvilupp tagħha. Din ix-xejra analitika tibqa' sejra wkoll fid-derijiet ta' binijiet pubbliċi bħalma huma l-għejun, dawk tal-ilmaġiri u tal-ħassalin. Inkella, id-daħla ewlenija għall-wied tal-Lunzjata, naħa għammiela qatieħ. Drabi oħra, Scicluna jiffoka l-lenti tiegħu minn fuq il-bjut. Ħarstu tinferex ħafifa lejn ix-xfur irregolari tal-binijiet tagħna li joħolqu andulazzjonijiet interessanti. Aktarx li l-artist jitratta l-forom ġeometriċi tal-binijiet b'mod fluidi u maħluq u dejjem iħalli l-għajn tasal sal-pont fokali li tkun xi binja nobli bħaċ-ċittadella, il-katedrali jew il-Bażilika ta' San Giorgio. Joħroġ għalhekk iktar il-kuntrast bejn il-forom arkitettoniċi sempliċi ta' djar u dawk iktar dinjitużi u sofistikati tal-arkitettura militari jew inkella ekklesjali. Drabi oħra, il-ftuħ panoramiku jitlaq minn xi angolu bħal xi modija jew trejqa fil-kampanja.
Bejwieħed u ieħor xeni marini u maħduma bl-istess teknika kontrastanti ta' zeba ħafifa u impasti jew inkella velaturi ħfief. Inebħuħ ixlendi bil-karatteristiċi partikolari tiegħu, id-dwejra bil-ġebla tal-ġeneral u t-tieqa ta' wit il-mielaħ, il-menqa ta' Marsa l-Forn bl-olja tal-Munġbel fl-isfont, is-salini tax-xwejni fejn ix-xemx fitla tirrifletti fuq il-melħ u toħloq lwien delikati li Scicluna jirrendihom b'mod eċċellenti. U f'dawn inħawi kollha l-figura umana tidher darbtejn biss. Minkejja li dan ix-xenarju donnu maqbut waqt il-pawsa tal-mistriħ, il-preżenza tal-bniedem tinħass ukoll. Mhux permezz tal-ambjent mibli biss, iżda wkoll permezz taħjil tal-attività umana bħalma huma l-prodotti esposti għall-bejħ. Elementi ieħor assoċjattiv jidher fit-teknika tal-splattering, jiġifieri it-tfih jew taqtir ta' akwa dir-raża li tħoll iż-żeba friska. Barra li toħloq varjazzjoni kromatika u fit-texture, din it-teknika tissuġġerixxi d-dumija u t-tibdil fit-tonalità li tieħu l-ġebla maltija meta tkun esposta għall-elementi. Għal darb'oħra, din il-wirja ta' pittura uriet li fit-trattament tal-pajsaġġ u xeni urbani dejjem hemm possibilitajiet ġodda u friski. U għall-artist li jrid ifittex biex kemm jista' jkun dejjem jirrendi ruħu kreattiv u oriġinali fl-interpretazzjoni tiegħu.